Til ta' żewġ ċikon jisuwed wassal biex il-BirdLife titlob li jingħalaq l-istaġun tal-kaċċa. Fi-stqarrija BirdLife qalet li dik ta' tnejn kienet ġurnata kera għal ħidma li qed isir f'Malta favur il-konservazzjoni tal-asafar. BirdLife qalet li dan l-aħħar każ taċ-ċikon jisuwed huwa xhieda ċara li minkejja l-intenzjonijiet tajbin kollha li jista' jkollhom il-Gvern u t-taqsima tal-Administrative Law Enforcement tal-Pulizija, il-kaċċa illegali f'Malta s'issa għadha mhix kontrollata. Fid-dawl ta' dan kollu BirdLife Malta talbet lill-Gvern biex jissospendi l-istaġun tal-kaċċa fil-ħarifa sal-15 Ottubru biex jiżgura li tkun imħarsa l-passa ta' tajr protett bħalma huma l-asafar tal-priża, il-kwakk u possibilment aktar qtajja ta' ċikonji li jistgħu jgħaddu minn fuq Malta. Skont BirdLife dan ma jfissirx kastig kollettiv imma metodu kif jiġu mħarsa l-asafar. B'referenza l-istqarrija ta' BirdLife Malta, il-Gvern jarraf li l-każijiet ta' kaċċa legali li għamlet referenza lihom qed jiġu investigati mill-Pulizija. Min jinstab ħati jista' jeħel fost l-iktar sentenzi iebsa fl-Ewropa fuq kaċċa illegali. Rigward il-proposta sabiex jiġi sospiż l-istaġun tal-kaċċa, il-Gvern qal li l-prerogattiva sabiex isiru rakkomandazzjonijiet biex jiġi sospiż jew jiġu emendati l-parametri ta' kwalunkwe staġun tal-kaċċa hi tal-Kumitat Ornis. Il-Gvern dejjem jevalwa u jaġixxi fuq ir-rakkomandazzjonijiet ta' dan il-Kumitat. Intant il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti tkellmet kontra s-suġġeriment tal-BirdLife u saħqet li kastig kollettiv mhuwiex demokratiku u jagħmel iktar ħsara milli-ġid. Filwaqt li rimarkat ix-xogħol ta' nfurzar li qed tagħmel, il-Federazzjoni kellha kliem ibes għal ftit li abbużaw u talbet lil kull min hu konxju ta' abbuż biex jirrapporta.